Nsellmilkom. Kmini din il-ġimgħa ġejt mistieden biex natendi f'Berlin, il-Ġermanja, meeting fejn kien miftiem li niffirmaw patt multilaterali, internazzjonali ma' 50 pajjiż ieħor, mal-Ministri tal-Finanzi tal-Gvernijiet ta' dawn il-pajjiżi u ġurisdizzjonijiet. Lan tagħna huwa biex naqtaw l-evażjoni tat-taxxa. Kif? Billi kull pajjiż qiegħed jiftieħ li jagħti l-informazzjoni kollha fuq l-assi li wieħed ikollu fl-istituzzjonijiet finanzjarji lil-ħadd ieħor. Jiġifieri bħalma l-Ingilterra, il-Ġermanja jew l-Amerika biex ngħidu hekk tista' titlob ċittadini Amerikani li għandhom xi assi f'Malta, l-istess il-Gvern Malti, l-awtoritajiet tat-taxxa jistgħu jagħmlu l-istess ħaġa billi jitolbu l-informazzjoni fuq individwi illi jissospettaw li għandhom flus barra minn Malta li ma jkunux iddikjarati. Ta' kulħadd għandu dritt jinvesti fejn irid, però irid jiddikjara dħul minnhom. U allura dawn il-50 pajjiżi huma l-ewwel grupp għaliex fiż-żmien sena u nofs qegħdin nikkalkulaw għall-inqas diġà promettew illi jkun hemm 50 pajjiż ieħor li se jiffirma dan il-patt u allura jkollok 100 pajjiż. Il-pajjiżi tal-Afrika hemm 50 pajjiż oħra hemmhekk ukoll hemm kampanja mill-OECD għaliex hi qiegħda torganizza għaliex dan il-mandat ġi moti lila mill-G20. Nafu dak isir is-summit tal-pajjiżi l-ikbar tad-dinja, l-G20, u f'dan hemmhekk huma iddikjaraw gwerra kontra l-evażjoni tat-taxxa. Aħna min-naħa tagħna mhux avżajna lil kulħadd li da sa jsir u għalhekk għamilna skema apposta biex nagħtu ċans li l-individwi Maltin li ħalsu t-taxxa Malta illi jiddikjaraw dak li ma kienux qed jiddikjaraw qabel. Sew jekk qegħdin f'pajjiżna, sew jekk qiegħed f'istituzzjonijiet f'pajjiżi oħra. Għandna mhux qed ngħidu tal-aħħar, imma issa id-dinja taf illi dan il-patt ġie ffirmat u allura huwa l-aħħar ċans iva illi wieħed jiddisklowzja juri dawn l-assi, iħallas penalta ta' 7.5% u mbagħad jirranġa jkun regolari mal-awtoritajiet tat-taxxa. Din l-iskema tagħlaq fl-aħħar ta' Novembru ta' din is-sena u allura min qiegħed jara u jisma' qiegħed jingħata u sintendi li mahux regolari mal-awtorijiet tat-taxxa huwa qed jingħata ċ-ċans biex kemm jista' jkun tinqata l-evażjoni tat-taxxa. Għaliex b'hekk aħna nkunu nistgħu niġbru ftit mill-ħafna u mhux f'dawk il-pajjiżi li hemm l-evażjoni il-ħafna mill-ftit. Nieqaf hawnhekk u nsellmilkom.